F'konferenza li fiha l-Partit Nazzjonalista nieda l-kampanja dwar il-bidla, is-Segretarju Ġenerali tal-istess partit Michael Piccinino ikkonferma li l-Partit Nazzjonalista mhux ser jinbidel. Dan meta mistoqsi dwar ir-rabtiet li l-istess partit għandu mal-Aqdiet Repubblika, Occupy Justice u Manuel Delija. Piccinino ddefenda lid-deputati nazzjonalisti li jażlu li jmorru dawn l-attivitajiet. One News taqsa dwar dawk li qed jopponu l-qrubija tal-Partit Nazzjonalista mal-Aqdiet imsemmija, fosthom next cap Adrian Delija u l-kandidat Awċi Elix Borg li spiċċa majjar faxxist minħu Carol Akulina. Minna għandkom minn qed iħeġġiġkom tmorru l-protesti tal-Aqdiet Repubblika, Occupy Justice u tal-blogger Manuel Delija u wieħed jista' jara li kull ma jmur din il-qrubija bejn il-Partit Nazzjonalista u dawn l-Aqdiet dejjem qiegħda tikber. Imbagħad minnaħa l-oħra għandkom lil Adrian Delija u lill-kandidat Elix Borg li qed jgħidulkom biex tneħħu din il-qrubija, il-dawn tal-aħħar x'tgħidulhom. Quddiem dan kollu s-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista li wkoll kien preżenti għall-aħħar protesta li l-Aqdiet qrib tal-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil għamlu fi Pjazza Kastilja iddefenda l-qrubija tal-Partit Nazzjonalista ma' Repubblika, Occupy Justice u Manuel Delija. Fej ikun hemm affarijiet illi jorganizzaw entitajiet terzi illi il-Partit Nazzjonalista u nies fil-Partit Nazzjonalista iħossu illi jaqblu u li għandhom jattendu, il-Partit Nazzjonalista ovvjament ma jidħolx. One News kien irrapporta kif sorsi qalulna li l-kap nazzjonalista Bernard Grech uża l-preżenza ta' Michael Piccinino u Peter Agius, żewġ magħżula tiegħu fl-istrutturi tal-partit, bħala sinjal ċar li jrid isostni l-qrubija bejn l-Aqdiet tal-fazzjoni Busuttil u l-Partit Nazzjonalista. Fost id-deputati tal-Partit Nazzjonalista preżenti għall-aħħar protesta kien hemm Jason Azzopardi li kif wasal fi Pjazza Kastilja der jitkellem u jiċċaċċra mal-President tal-Aqda Repubblika Robert Akulina u ma' Manuel Delija. Imqabda ma' djul Jason Azzopardi kien hemm ukoll id-deputati nazzjonalisti David Take, Karl Guder u Robert Kutajjar. Dan fil-waqt li jisimgħu għad-diskorsi ta' Manuel Delija u ta' Robert Akulina b'devozzjoni, kien hemm ukoll Carol Akulina, Claudette Buttigieg, Beppe Fenekadami u Teris Komodini Kakija. Id-deputati deru saħansitra jdaħlu jdejhom fil-but biex jiffinanzjaw lil dawn l-Aqdiet. Kien hemm preżenti wkoll l-Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola li hija meqjusa li għandha ċertu awtorità mal-establishment nazzjonalista.